iż-żwieġ u l-familja u n-nisrani quddiem Ġesu. Eżis u liedna. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed nindunaw kemm dak kollu li jagħmel il-mulej meta kien fostna kien biex jgħin lilna nifhmu iktar il-pjan tiegħu. Il-Vanġelu nkiteb biex jurina min kien u x'għallem u x'għex Sidna Ġesu Kristu. Iżda mhux biss. Permezz tad-dixxipli u ta' nies oħrajn u d-dubji tagħhom huwa urina t-tweġiba ta' Ġesu quddiem dawn id-dubji biex nifhmu x'se tkun it-tweġiba ta' Ġesu quddiem l-istess dubji tagħna f'kull żmien. Anke llum. Dan jgħod f'kollox. Iżda aħna xtaqna li napplikawh għad-diskussjoni li għaddejja bħalissa fuq iż-żwieġ u d-divorzju u l-effetti tad-divorzju. Nixtiequ nippreżentaw dan lill-insara ħutna għar-riflessjoni tagħhom fil-fidi. Iżda wkoll b'imħabba kbira noffruha lil dawk li qegħdin jippromovu d-divorzju biex jifhmu kif aħna l-insara mill-fidi tagħna inħarsu lejn din ir-realtà. Ġesu, iż-żwieġ u d-divorzju. 2000 sena ilu kien hemm xi dixxipli li ġew għand Ġesu u għamlulu l-mistoqsija. Jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun? It-tweġiba ta' Ġesu kienet doppja. L-ewwel fakkarhom biex iħarsu lejn iż-sbuħija tal-pjan tal-Alla li nsibu fil-Ġenesi. Ta' żwieġ bejn raġel u mara u jsiru ġisem wieħed. U li dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. U huma weġbuh li iżda kien hemm diġà divorzju. Ġesu weġibhom li dan ma ġiex mill-pjan ta' Alla. Kien minħabba l-ebbusija ta' qalbkom li Mose tagħkom il-permess tibatu n-nisa tagħkom. Iżda ma kienx hekk mill-bidu. Minn barra iż-sbuħija ta' żwieġ dejjemi, Ġesu urihom ukoll it-triq li għandhom jieħdu biex dan iseħħ. Qalilhom li ma tistax, u dan jgħod f'kull ħaġa, ma tistax tesprimi valur u taċċetta realtà kontrih. Trid tagħżel ukoll it-triq biex twassal għal dak il-valur. U din it-triq qatt ma tista' tgħaddi mid-divorzju. Ġesu kien qed jgħidilhom li d-divorzju ibiddel in-natura taż-żwieġ. Ta' kull żwieġ. Wara d-divorzju ma tistax titkellem iktar fuq żwieġ dejjemi, stabbli, bħalma kien il-pjan ta' Alla fil-bidu. Tkun qed tbiddel in-natura tiegħu. Kif jidħol? Iżda fuq il-fatt li jkun daħal id-divorzju u allura inbidlet in-natura taż-żwieġ.
Iżda forsi kieku Ġesu kien hawn fostna llum, forsi konna ngħidulu mulej, iżda kullimkien daħlu d-divorzju fid-dinja kollha. Żgur li ma kinitx tinbidel it-tweġiba tiegħu. Dak minħabba l-ebbusija ta' qalbkom. Hija l-attitudni tagħna li trid tinbidel, mhux iż-żwieġ. Forsi anki aħna konna ngħidulu bħad-dixxipli tiegħu li dan kollu huwa tqil. Nemmnu li Ġesu kien iweġġibna li dan hu l-pjan ta' Alla għalina. Li jkun hemm aktar tbatija għas-soċjetà meta ma nsegwux dan il-pjan milli meta nsegwuh. U għal-ġid tagħna l-koll li aħna nafuh bħala il-ġid komuni. Li Ġesu jgħidilna dan. Il-kliem ta' Ġesu jiġi pruvat mir-realtà ta' ħafna pajjiżi. Daħlu d-divorzju għaliex ħasbu li se jsolvu l-problemi madwar il-falliment taż-żwieġ. U minflok żdiedu l-problemi. Dan jidher ċar mir-riċerki u mill-istatistiċi. Il-kelma ta' Ġesu mhux tfixkel il-ġid komuni, iżda ssaħħu kontra d-djufijiet umani kollha. L-ebda Nisrani ma jista' jippretendi li Ġesu kien iwieġeb mod ieħor. Ma nistgħux nippretendu li llum Ġesu kien iwieġeb saħħu żwieġ billi ddaħħlu id-divorzju. Aħna, Ġesu, iż-żwieġ u d-divorzju. Nixtiequ ngħidu dejjem lill-aħwa li ma jaqblux magħna. Li aħna ma nistgħux inħobbu s-soċjetà jekk mhux billi nwasslulkom dak li qalilna Ġesu. Hemm min jgħidilna għamluha intom biss. Irridu ngħidu lil dawn l-aħwa. Ma nistgħux nieqfu hawn. Ma nistgħux ma naqdux il-missjoni ta' Ġesu lis-soċjetà tagħna. Tista' id-dinja ma taċċettajiex. Imma tkun semeta. Aħna nifhmu l-kliem ta' Ġesu. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Mhux biss fil-kuntest reliġjuż, iżda wkoll fil-kuntest tal-ġid tas-soċjetà biex il-bxara tajba tkun ta' ġid għal kulħadd. Mhijiex impożizzjoni, iżda offerta li qed nerġgħu nagħmlu lis-soċjetà tagħna. Hekk nagħmlu meta ngħinu l-batut u ħadd ma jgħidilna li qegħdin nimponu. Hekk nagħmlu meta nitkellmu favur il-ġustizzja u l-ambjent. U ħadd ma jgħidilna li qegħdin nimponu. U hekk irridu nagħmlu bl-imħabba kollha fuq iż-żwieġ u l-familja. Il-Knisja għandha l-missjoni li tqiegħed lil kull membru tagħha quddiem Sidna Ġesu Kristu u t-tagħlim tiegħu.
B'din l-ittra nixtiequ nqiegħdu lil kull Nisrani li jagħżel li jimxi wara Kristu quddiem Ġesu stess. Qisu qiegħed jisimgħu llum. Il-kliem ta' Ġesu isir id-dawl tal-kuxjenza li fuqha jrid jimxi n-Nisrani. Issir responsabbiltà morali li jrid iwettaqha. Quddiem Ġesu li n-Nisrani jrid jagħti rendi kont ta' kull għemil tiegħu, anke fil-każ ta' żwieġ u d-divorzji. U aktar minn hekk, quddiem il-kliem ta' Ġesu, in-Nisrani jrid iħoss ir-responsabbiltà li jieħu sehem fil-missjoni li jwettaq u jipproteġi it-tagħlim tiegħu. F'dan il-mument nagħmlu sejħa lil kull Nisrani. Kemm fis-sejħa tiegħu bħala Nisrani, kif ukoll fir-rwol tiegħu fis-soċjetà. Biex jieħu dan il-kliem ta' Ġesu bħala sejħa biex iwassal il-kliem ta' Ġesu. San Pawl hekk tkellem fi żmienu lil Timotju. Infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, imħabba u rażan. Fl-istorja tal-Knisja, mumenti bħal dawn kienu importanti biex il-Knisja iktar tikber. Nixtiequ nqiegħdu dan kollu fil-kuntest tal-evanġelizzazzjoni ġdida. Jiġifieri li l-Knisja tlaqqana mhux mal-Knisja biss, iżda ma' Ġesu permezz tagħha. Dak li xtaqna nagħmlu f'din l-ittra. Inħeġġu lill-aħwansara kollha, laiċi, saċerdoti, reliġjużi, li jieħdu f'idejhom dan it-tagħlim kollu u jwassluh lill-oħrajn b'imħabba u kuraġġ. Natukom il-barka pastorali tagħna illum 15 Ottubru 2010. Paolo Cremona, Arċisqof ta' Malta, Mario Grek, Isqof ta' Għawdex.